Il-kumpanija tal-films Ċiniża Hongyo Culture Development ta' donazzjoni ta' 100,000 maskla biex jgħinu l-Gvern Malti fil-ħidma tiegħu kontra l-firxa tal-coronavirus. Is-Segretarju Parlamentari Dejoda Battista stqar li dan qed ikompli jsaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Fil-waqt li appella kontra l-ħruġ mingħajr bżonn, De Battista spjega li dawn il-maskli se jkunu qed jitqasmu lil diversi korpi u entitajiet fosthom lill-Armata, Pulizija, Servizzi Korrettivi u Dipartiment tat-Tindif. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo spjega li l-kumpanija li ħalset għal dawn il-maskli fil-passat ġibdet diversi films f'pajjiżna u li kieku ma kienx hawn din il-pandemija kienet se tkun qed tiġbed film ieħor f'dan iż-żmien. Bartolo appella wkoll lill-Unjoni Ewropea biex tgħin aktar lil pajjiżi milquta minn dan il-virus. Importanti li pajjiżi ċkejknin ma jiġux imwarba, ma jiġux minsija. Suppost hemm suq wieħed li jfisser li l-prodotti kollha jiċċaqalqu u ma tistax tipprojbixxi prodotti li jaslu minn pajjiżi oħra. Nixtiequ li jkun hemm aktar solidarjetà għaliex inkella l-Unjoni Ewropea nnifisha se titlef u se tiddajjef għax ikun hemm pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea li jkunu qed jgħinu l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea aktar milli l-Unjoni Ewropea innifisha. U għarringrazzja lill-kumpanija Ċiniża d-donazzjoni tagħha u lill-kumpanija Maltija Triton Film Productions u appella għal aktar kumpaniji sabiex isegwu l-passi tagħha. Il-Ministru Bartolo rringrazzja wkoll lill-Gvern Ġermaniż fejn permezz tal-linja tal-ajru Lufthansa qed iwassal diversi Maltin maqbuda f'pajjiżi barra mill-Ewropa. Dwar ir-ripatrijazzjoni tan-nies, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin baqa' dej b'ħidma biex dawn in-nies imorru lura f'pajjiżhom. Spjega li l-Gvern Malti qal lil ħafna Taljani, Spanjoli, Brittaniċi, Franċiżi u Eġizzjani maqbuta Malta billi provdilhom vjaġġi bl-Air Malta lejn pajjiżhom bi spejjeż għall-Gvern Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.